Mela, fada laqad 2 minuti, nafret ġarra fuq tal-fondi. Malaj, għabenna laqaj program. Fuq tal-fondi jina ma nejx jessa ċifri, bil-paroli għal-fatti, hemm baħar jikkumbatti. Jina nistanejt jifri għax aħna dik kienet kwistjoni, mux tal-fondi tal-Unjoni Ewropea biss, anke il-fondi mill-protokoll Taljan niftakar qabel jiena, kienu kun hemm veru ammont ta' fondi għal-protokoll Taljan. Mbagħad meta niġu biex fir-realtà nar se kemm se niġbrurax, orajt nkunu poġġejna proġetti u se nagħmlu u jgħidulna kolossu. Ma nimmejtjawx l-affarijiet mbagħad u jkollna deadline u koll u nispiċċaw li ma nżommuhiex u nispiċċaw li dak il-fondi li ngħidu li ġibnihom. Nġibu xi ħaġa żgħira. U tal-Unjoni Ewropea kienna ħafna fondi. Orajt, kien hemm ħafna fondi speċjalment. Stenna, kemm ħafna fondi. Ma kemm tlifna jgħidli għax din il-verità, ejja naħod ngħidu l-verità. Jien din li nixtieq il-poplu Malti u għawċi jkun jaf. Bil-fatti, ma mhux bil-paroli. Jiena qed inkun ikun trasparenti. Ngħidulha kemm kellna mill-Unjoni Ewropea. Kemm fil-fatt ħadna fondi, kemm uħelna multi, fis-sens jifieri li għax il-proġett ma sarx kif kellu jsir ma tħallas ukoll noħorġu ħanna, bħal pereżempju ta' purifikazzjoni tal-ilma, ta' dranaġġ ta' għawdex, stenna bdew daħta fuq, affett bħal dawk kif pereżempju varjazzjonijiet bħal dawk li aħna. Le, dawn huma affarijiet. Mbagħad naraw daqsxejn. U nagħmlu l-bilanċi biex naraw. Għax il-bilanċi der l-iktar tajnejhom aħna l-Unjoni Ewropea milli tatna aħna. Rridu nistennew 7 snin biex 7 snin nistennew. 7 snin oħra niltaqgħu naraw il-proġetti. Nerġgħu nagħmlu l-istess Le, anzi, nispera li ma partit ikun fil-gvern dak iż-żmien ikun qed jinnegozja. Għandek raġun ta' 7 snin oħra x'ikun hemm il-Partit Laburista fil-gvern u ejja naraw il-Partit Laburista fil-gvern jekk jirnexxu By fairness, u ġejjed fil-gvern il-Partit Laburista. Ma għaliex aħna ma ningannawx, ħadd ieħor jinganna ma nix. Mela, wasanna il-Partit Laburista se jmexxi mar-regoli kollha tal-Unjoni Ewropea. Għax kull min ħallas it-taxxi fuq karozzi mill-2004 l-għalek ħajra tawblu lura. Hekk qal il-mexxi. wasanna fl-aħħar ta' dan